Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Nagħmluhom il-festa ta' San Tomas Apostlu biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drubietna u jwassanna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, flori ta' smawiet u paċi flant l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, nadubġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-la bin il-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubiet tad-dinja il-qatt tal-tana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla, Amen, nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li nifirħu bil-festa tal-Apostlu San Tomas u li blajnuna tat-talb tiegħu nissaħħu dejjem iżjed fil-fidi biex ikonna l-ħajja fl-isem ta' dak li warfu b'mulej ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għani mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti. Għalhekk ma tkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-kol fuq is-sissien tal-apostli u tal-profeti, fejn Kristu u il-ġebla ta' xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jagħmar Alla. Il-kelma tal-mulej. Duħaj lil Alla. Morru fid-dinja kollha
xandru il-bxara tajba. مروا في الدنيا كلها شندروا البشارة الطيبة. Faħru l-mulej ġnus kolla, sebħuħ popli kolla. مروا في الدنيا كلها شندروا البشارة الطيبة. Għax kbira jitjiba tijaw mana, il-fedelta tal-mulej tibqa għal dejjem. مروا في الدنيا كلها شندروا البشارة الطيبة. Tumas, emmint għax rajtni jgħid il-mulej, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Tumas wieħed mit-tnax jgħidulu it-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna il-mulej. Iżdu qalilhom jekk ma narax fidejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 wara d-dixxipli reġgħu kienu ġewwa, Tumas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom is-sliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi, tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Din hija talba li ħafna minna ngħidu propju fil-mument tal-qudiesa tal-konsegrazzjoni, meta il-ħobs jinbidel fil-ġisem ta' Ġesu, l-inbit fid-dem ta' Ġesu. U dak il-ħin propju ngħidu din it-talba, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Hija talba li għandha l-oriġini tagħha propju f'dak li smajna llum fl-Evanġelju skont San Ġwan li qala San Tumas l-Apostlu. Hija l-iktar stqarrija qawwija ta' fidi illi hemm fil-fatt fl-Evanġelju. Imma ħa naraw ftit kif wasal għaliha Tumas, għax aħna dan l-Apostlu għajna nagħmlulu timbru ta' dak li ma jemminx, mhux ta' dak li għamel l-iktar stqarrija qawwija ta' fidi. U mal-ewwel tolqtok li meta Ġesu der lill-apostli tiegħu u Tumas ma kienx magħhom, kif iltaqgħu ma' Tumas qalulu rajna l-mulej. U għara x'qalu? Jekk ma narax fidejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġenbu, jien ma nemminx. Tolqtok kif ma qalilhomx jekk ma narax wiċċu. Normalment inti il-persuna biex tidentifikah tgħid jekk ma narax wiċċu. Ma ngħidx li hu l-istess. Imma dan mar fuq il-pjagi tiegħu. U qal li jrid jara il-pjagi tiegħu. Jiġifieri jrid mhux biss li hu Ġesu li għandhom dera tiegħu, l-apostli, ishom bħal meta jkollok viżjoni, immu l-istess persuna li ġie imsallab miet imma issa għam il-mewt.
Ġesu ħaj. Dak li rrid. U propjament Tumas ma jemminx li sħabu. Ma jemminx dak li qalulu sħabu. U għalhekk Ġesu meta mbagħad jerġa' jiltaqa' magħhom 8 tiem wara, jgħidlu ejja ġib sebek hawn, ara idejja, ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem la fidi iżda emmen. U fil-fatt anki l-qaddisin meta jirriflettu fuq din il-ġrajja jgħidu kif meta tħares lejha b'mod sħiħ Tumas, ħan nikkwota lil San Grigorju l-Kbir, Tumas swilna taġid kbir għall-fidi tagħna. Anzi, San Grigorju l-Kbir jgħid aktar mill-fidi tal-Apostli. Għaliex? Għaliex dana bis-saħħa tiegħu għandna ċ-ċertezza li huwa l-istess Ġesu dan issa li xoxta, li qam mill-mewt, li huwa ħaj. Jgħid San Grigorju l-Kbir li meta stiednu jara l-ġrieħi tiegħu fejqu mill-ġerħa tan-nuqqas ta' fidi. Għaliex in-nuqqas ta' fidi kienet nuqqas ta' fidi anki fil-komunità li stqarret li Ġesu huwa ħaj imma dan irid jara hu. U għalhekk imbagħad San Tumas jagħmel dik istqarrija sabiħa mulej tiegħi u Alla tiegħi. Hemmhekk għandna miġbur kollox għaliex hu ra lil Ġesu issa rxuxtat. Imma l-istqarrija mhijiex int l-istess Ġesu daqshekk, hija mulej tiegħi u Alla tiegħi. Hemmhekk għandna miġbur propju l-iktar stqarrija importanti tal-fidi tagħna. Għaliex aħna ma nemnux f'Ġesu sempliċiment bħala bniedem tal-istorja li għamel ħafna ġid u għamel ħafna mirakli u għallem ħafna, imma Ġesu li rebaħ il-mewt li issa huwa ħaj u għalhekk li huwa verament il-mulej tagħna u Alla tagħna. Għalhekk din il-ġrajja hija għajnuna kbira għall-fidi tagħna. U meta niftakru f'Tumas veru l-ewwel ma jiġina f'moħħna huwa dak li ma jemminx lil sħabu, lill-komunità tal-bidu, imma fil-fatt dak li bis-saħħa tiegħu issa aħna għandna din l-għajnuna kbira għall-fidi tagħna. Għalhekk Ġesu jispiċċa ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Min huma dawn? Aħna fost l-oħrajn. X'aħna ma rajniex hekk il-Ġesu bħalma nistgħu naraw bnedmin oħra. Imma minna il-kelma tal-Knisja u Ġesu jgħidilna ħenjin aħna li ma rajniex u emminna. Itolbu l-mulej llum f'din il-festa ta' San Tumas biex isaħħaħ il-fidi tagħna. Jgħinna biex aħna nemnu fih bħala il-mulej tagħna u Alla tagħna. U biex imbagħad ukoll bil-ħajja tagħna, bil-kelma tagħna, bix-xhieda li nagħtu inwasslu din lill-oħrajn. Tumas interessanti fl-istorja tiegħu it-tradizzjoni tgħid li mbagħad mar anki l-bogħod ixandar lil Ġesu li huwa ħaj. Dak li rrid il-provi tagħlaq u approva mbagħad tal-fidi tiegħu sal-aħħar. Tolbu mulej llum biex bil-interċessjoni ta' San Tumas isaħħaħna tassew fil-fidi. Nesqu tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fidi sħiħa f'Ġesu li huwa ħaj u li dejjem
imexxina fit-triq tas-sewwa. Mulej kun mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inna mulej biex bil-kelma tagħna u bix-xhieda ta' ħajjitna dejjem inwasslu lilek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-vokazzjonijiet, speċjalment illum nitolbu għal-vokazzjonijiet għal-ħajja saċerdotali u reliġjuża u li jagħmel li ħafna nies isegwu is-seħħa tiegħek biex jagħtu ħajjithom għalik b'servizz il-poplu tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqadsa kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fġieħ ix-xhieda tal-fidi fi Kristu mogħtija mill-Apostlu San Tumas. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna naqdu dmirna lejk kif jixraq tibqa' tħares fina id-doni tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix waħedha il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ssiebha tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu ireġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, roddulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Tumas, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema enta fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għaffrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi t-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament imqaddes aħna nirċievu tassew il-ġisem ta' ibnek il-waħdini. Għatina li bl-emilu l-ħajja tagħna aħna nkunu xhieda ta' Kristu bħalma bil-fidi tagħna flimkien mal-Apostlu San Tomas narfuh b'mulej u Alla tagħna li miegħek jgħixu jissal tagħna l-dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li tħalli l-ġid. Nofru dan ir-Rożarju llum għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, waħfrilna dnubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina,
لا دخلنيش في التجريب إزدح لسنا مدني آمين. سلم عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملت لوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Slim عليك Maria, begrazia memlia, moleimia, che berkinti foste nisam pirek frott giuftiek Gesù. عديسة مريم ملا إتلوبالينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Gloria للمسير وللابن وللسبيرتو سانتو. كيف كم البدو إسا وديم ويبقى لديم تريم آمين. Maria Santissima, orina l'intijomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sieħ Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. خبزنا تا كل يوم اعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر المنوهات علينا ولا دخلنيش في التجريب إذا أخلصنا من الداني آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين إسا في السيئة الموتانا آمين. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين
midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kien berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kien berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna dik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, u ħafrelna d-nobitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, u ħafrilna d-dobitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kif berkinti fost in-nisa mpira kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla,
Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missir u lil-Iben u lil-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrina dobietna ħarissa minnata l-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta tiegħek Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fost nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missir u lil-Iben u lil-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina
u pija u ħelwa Verġna Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, waħfrelna d-nobitna, bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek. Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-attalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Hen għalina. Benalla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu għaddis Alla. Hen għalina. Trinita għaddisa la wieħed. Hen għalina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Ommalla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om ta' ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob Torri għalina. ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob Arka għalina. ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulejn. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulejn. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejatijek mulejalla nitorbuk li nkawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel Arkanġu tħollanina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddiju u għarus tal-Verġni Marija, li Alla fdalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, għadde Giuseppe kummissiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Adelata Pisani, itlob għalina, San Tomas, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paragletu, imbirek l-kbiru Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Birek itluk glorjus taħħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Birek San Giuseppe Arus kas-sismu taħħa. Birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.